Natikom l-għodwa tajba u nilqakom għal din il-quddisa għallum l-4 18 ta' Marzu. Dal-għodu wkoll se li ċelebra l-quddisa mill-Kurja fil-Furjana l-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Matul din il-quddisa ser nitolbu għal familji kollha li jinsabu fi djarhom, b'mod speċjali llum il-koppji miż-żewġa u l-ġenituri bit-tfal biex jieħdu ħsieb xulxin, iħobbu lil xulxin u biex japprezzaw aktar il-valur tal-familja. Nitolbu flimkien mal-Isqof. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nistedinkom milli flimkien nitolbu lil Alla l-għajnuna u l-grazzja tiegħu permezz ta' din l-Ewkaristija, nitolbuh biex inissel f'qalbna dejjem sentimenti ta' imħabba, ta' paċi u jgħinna fil-momenti diffiċli li għaddejjin minnhom biex ikunu il-qawwa u l-forza tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Int salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li bil-ħarsin tar-randan nikbru fil-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nittrażżnu bħajja qaddisa, ninnataw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa, Iżrael, għati widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u titlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif ikkmandani il-mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru għorrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens u hekk kbir li għandu lill-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna il-mulej Alla tagħna, kull xin nsejħulu, jew liema ġens u hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qiegħda noffrilkom illum jien? Bissiftaħ għajnejk u oqgħod attent ħafna lik innifsek li ma tmurx tinsaq il-ħwejjeġ li rajt b'għajnejk. Tħallihomx iwarbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek, imma għallilhom lill-uliedek u l-ulied uliedek. Il-kelma tal-mulej. Assan minn wieġbu flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar il-Alla tiegħek Sion u isaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirek ġewwa fik l-uliedek. Ngħidu flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Jibgħat is-silġ bħas-suf, ixerred bħal-irmiet il-ġlata. Ngħidu flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jxandar kemtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. U għamel hekk ma' ebda poplu,
lil ħadd ma qara fid-digriti tiegħu. Ngħidu flimkien, sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejt biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li ma jkunux għaddew is-sema u l-art anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-satna ta' smawiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-satna ta' smawiet. Il-kelma tal-mulej. Poplu għaref u għaqli huwa dak li jimxi skont il-kelma ta' Alla u l-kmandamenti tiegħu. Dan huwa il-messaġġ li joħroġ mod ċar mill-ktieb tad-Deuteronomju fl-ewwel qari fejn hemm din l-enfasi fuq li wieħed ikun għaref u għaqli biex jimxi skont il-kmandamenti ta' Alla. Illa għaliex il-kmandamenti Alla tawhom lill-bniedem biex jgħinu jgħix ta' nies, biex jgħix u tajjeb ta' madwaru u s-soċjetà kollha. U din kienet l-esperjenza tal-poplu Ludi u għalhekk fl-ewwel qari Mosè jgħidilhom lin-nies agħti widen għal-liġijiet ta' Alla. Iftaħ għajnejk, oqgħod attent. U li tkompli anki tallimhom dawn il-uliedek u l-ulied uliedek u qatt ma twarrabhom minn qalbek il-jiem kollha ta' ħajtek. U Ġesu fl-Evanġelju jagħmilha ċara li huma ġiex biex iwaqqa' il-liġi u l-profeti, ma ġie biex iwassalhom għall-milja tagħhom. X'jiġifieri din il-kelma ta' Ġesu? L-ewwel nett tfisser li Ġesu għenna il-koll jgħinna il-koll illum biex nifhmu li il-kmandamenti ta' Alla jinġabru fl-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Hekk ġabarhom Ġesu biex ifakkarna li aħna għandna nħarsu lejn il-kmandamenti mhux bħala peace jew bħala xi ħaġa li takkisna lilna fil-ħajja tagħna u ma tħallinix ħilsa, imma bħala anzi għajnuna biex ngħixu tassew ħilsa u biex inkunu nistgħu nħobbu, jiġifieri espressjoni tal-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. U Ġesu jurina wkoll kif il-kmandamenti ma ngħixuhomx billi nħarsu biss lejn il-kelma tagħhom imma lejn l-ispirtu tagħhom. Jiġifieri b'dal mod nifhmu aktar dak li Alla jrid minna illum. U ħansemmi eżempju. Il-5 kmandament huwa la toqtolx. Ma jfissirx biss li inti m'għandikx ittemm il-ħajja ta' ħaddieħor, dik żgur. Imma jfisser
li inti għandek tirrispetta u tos il-ħajja tiegħek u ta' ħaddieħor bil-ewwel mumenti tagħha sal-aħħar mumenti u f'kull waħd tagħha. Li aħna bħala nsara aħna għandna inħarsu u nożżu nipproteġu l-ħajja. U għalhekk anke dawn il-miżuri ta' bħalissa li jitolbu minna kultant sagrifiċċju huma mezz kif ngħixu bħala ċittadini responsabbli. Ma lina l-insara huma wkoll mezz kif ngħixu tassew dak li nemmnu. Kif il-kmandament li tagħna Alla biex il-ħajja tkun għażiża għalina u għall-oħrajn inqedu dan il-kmandament fil-prattika. U għalhekk kull darba li aħna nieħdu miżuri u ngħixuhom tassew biex inħarsu u nipproteġu l-ħajja tagħna dawk madwarna u tas-soċjetà, inkunu qed ngħixu tassew dak li jrid Alla bil-kmandamenti tiegħu. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja li aħna dejjem nożżu il-kmandamenti tiegħu f'ħajjitna li jkunu huma illi imexxuna, jagħtuna d-direzzjoni u li dejjem inħarsu lejhom tassew bħala dawk li jgħinu lis-soċjetà kollha biex ngħixu b'rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Il-kmandamenti ta' Alla qegħdin biex aħna ngħixu tassew ta' nies. Ew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla li jħobbna u jixtieq dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Nitolbuk Mulej għall-Knisja biex tkompli twassal il-kelma u l-kmandamenti tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għandhom responsabilità ta' awtorità ta' deċiżjonijiet speċjalment f'da żmien biex inti tagħtihom l-erf u l-għajnuna ħajjieħdu l-aħjar deċiżjonijiet għal ġid tal-bniedem u tas-soċjetà nitolbu. Nitolbu għat-tobba, għall-infermiera, għall-ispiżjara, għall-operaturi kollha fil-qasam tas-saħħa biex inti tagħtihom l-għajnuna fil-qaddi tad-dmirijiet tagħhom nitolbu. Nitolbuk Mulej tagħtina l-grazzja li dejjem ngħixu il-kelma u l-kmandamenti tiegħek b'ħafna imħabba lejk u lejn l-oħrajn. Nitolbu. Nitolbu għall-familji, nitolbu għall-familji miġbura fid-djar tagħhom biex dejjem aktar jgħozzu li xulxin, iħobbu li xulxin u japprezzaw il-ħajja tal-familja. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma waħedhom li bħalissa jgħaddu minn tbatija kbira għax qed jgħixu dan iż-żmien diffiċli waħedhom. Nitolbu biex isibu l-għajnuna u l-appoġġ tal-oħrajn ħalli ma jerfgħux it-toqol f'ħajjithom waħedhom. Nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet, nitolbu għalihom u nitolbu biex tagħti l-faraġġ Mulej lill-familji tagħhom. Nitolbu.
ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu isir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu isir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek u biegħed minnu kull awġ lilna li qegħdin iċċelebraw il-misteri tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna l-fuq, nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-semawit u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr
għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li taqadna bħala familja waħda u liet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naffru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-ikmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Isem ta' Kristu.
Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għaddisna mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żomna il-bot minn kull qerq biex ikun jistħoqilna l-ikel li inti wetna bi Kristu Sidna. Il-bulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Namlu issa it-talba tas-Salve Reġina lill-Madonna, namluha talba ħerqana biex tħarisna dejjem u speċjalment fil-mumenti ta' ansjetà, ta' biża', ta' dwejja, tkun dejjem hi li tmexxina f'ħajjitna. Slim għalik Sultana, ta' ħnina, ħajjeħlowa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. B'hekk ġejna fit-tmiem din il-quddisa, il-lejla fil-5:30 l-Arċisqof Charles J. Scicluna ser jiċċelebra quddisa u wara jgħid it-talba tar-Rużarju. Ninfurmakom li għada festa ta' San Giuseppe, il-quddisa ta' 9:30 ta' filgħodu u anke dik tal-5:30 ta' filgħaxija ser jixxandru mill-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu ir-Rabat. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Giuseppe u nkomplu nsegwu l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa billi nevitaw li noħorġu barra bla bżonn. Grazzi tal-attenzjoni, insellmilkom.